I had a dream the other night. Hello li dokolla illi għedin jaraw net live mid-dar tagħhom nisperaw li ħafna minnkom qegħdin id-dar palissa tajjeb u tqattaw il-ġurnata kollha d-dar, taħdmu mid-dar, jiena armajt naqra ta' radio id-dar biex ikun nistgħu nagħmlu programm jiena u id-dar li qed tagħmel l-istess minna l-oħra wkoll nagħmlu flimkien mid-dar palissa qegħdin. Importanti ħafna li għafuq li għedin id-dar, xorta namlu dak l-eżerċizzju tajjeb kulu sew, importanti għaraw kif għatimlew il-ħin, jina għal-inti għan nisbaħ dal-waqta u għol dak il-pjan kif għanimla dan iż-żmien kollu għalissa. Importanti u koll ma morrux fejn in-nies li huma kbar fl-età tajjeb, morrux taraw l-nannit, tfal jaraw l-nannit, naf li ma tistamax li ħaġa dejali, imma aħjar li għalissa tajjeb, żmien jgħaddu, żmien jasal fejn nerġaw morna u l-nanniet u għek. Pero tinsewom, xumbat importanti, iċċemplulom fuq FaceTime, fuq Skype, għaw biljon mod, imqar fuq il-telefon, tajjeb, jek naqra komplikat iż-żed, il-ħagġa ma miex fil-verita, ġifiri ħejja. Importanti għodu l-bot minn xurxin, dak il-metru, l-ħin kollu, aħsbu jdejkom kemm jista' jkunu kollaċċeja, flimkien dan iż-żmien jgħaddi.